Valletta International Barokk Festival ġo Belt li hija par excellence Belt Barokka li jimbniet l-ewwel li jimbniet il-foundation stone tagħha kienet fil-1566. Hija backdrop perfetta għal festival bħal da. Wieħed mill-ikbar avvenimenti fil-kalendarju kulturali f'pajjiżna għal din is-sena se jibda fit-12 jum tax-xahar bil-ftuħ tal-Valletta International Barokk Festival. Festival li mhux biss se jiċċelebra l-mużika minn din l-epoka tant importanti, iżda se jfakkar ukoll l-identità tal-kapitali tagħna. Id-direttur artistiku tal-festival kienet Żammit Tabona spjega kif fil-ħames edizzjoni ta' dan il-festival il-kunċerti se jkunu l-protagonisti. L-iktar waħda li se ssaħħar l-udjenzi s-sawra ta' posta l-pajjiżna fil-Palazz ta' Versailles. Illum hemm is-Centre Musique Barokk de Versailles li huwa organizzazzjoni li promuovu l-mużika Franċiża ta' dik l-epoka. U għat-tieni darba se jagħmlu premje ta' parodija ta' opra dik ta' Luli li jisimha Qatis li se jagħmluha bil-marjonetti. Mument ewlieni tal-festival jibqa' l-kunċert fil-Konkatedral ta' San Ġwan li din is-sena se tkun il-mużika mit-tedejjem ta' Marc-Antoine Charpentier. U għaliex se nagħmluha aħna għandna l-Presidenza, se jkollna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. U it-tema kif tibda kolli kantajilkom, it-tema żgur tafuha u tkunu tafu widkom għaliex iddeċidejt li nagħmel dil-tedejjem. It-tedejjem hija fil-fatt il-mużika li nisimgħu f'kull Eurovision Song Contest. Mużika li malli wieħed jismagħha mal-ewwel jimmaġna l-ġojelli Ewropej quddiem għajnejh. Madankollu Żammit Tabona spjega li l-iktar parti importanti ta' festival bħal dan huwa l-wirt li jħalli warajh. Għalhekk inħoloq il-Valletta International Barokk Ensemble il-Vibe biex l-element barokk ma jħalli qatt it-teatri tagħna. Dil-ensemble li iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed tiżviluppa biex nagħmlu l-master classes u nagħmlu kunċerti anke li mhumiex fil-festival, li huma parti mill-programm ta' Teatru Manuel, pereżempju, li jiena l-direttur artistiku tiegħu wkoll. Qed jiżviluppa b'xi ħaġa li Malta jkollha l-ewwel ensemble barokk professjonali li qatt kellna. Il-Festival Barokk jibqa' dej sa 28 ta' Jannar.